Nsellem semmija kollha ta' Radio Marija f'dan il-moment lek illum ir-riflessjoni tagħna anke fuq talba ta' wħud mis-semmija li xtaqu li nirriflettu ftit u nitkellmu xi ġifieri l-quiet time fil-ħajja tagħna. Hekk se nirrifletti ftit magħkom eżisti fuq it-talb f'ħajjitna. Ħaġa hekk illum f'ċerti ambjent ma' speċjali persuni li jattendu laqgħat ta' talb anke fi ħdan it-tiġdid karizmatiku kattoliku hemm dal-enfasi tal-quiet time, di mhix xi ħaġa tal-karizmatiċi, mhix xi ħaġa ta' xi grupp partikolari fil-Knisja, però il-bżonn tat-talb fil-ħajja tagħna huwa bżonn ta' kull wieħed waħda minna. L-ewwel ħaġa li xtaqt ngħid huwa li t-talb esistijej ma jibdix minn xi ħaġa li jiena rrid nagħmel. It-talb jibda minn xi ħaġa iktar profonda f'qalbi. It-talb lanqas kif hekk dejjem esperjenzajta jiena u kif nifhimha ħirġa mix-xewqa profonda l-Alla li kull wieħed u waħda minna aħna għandna. Forsi xewqa li mhux kulħadd jarafha, forsi xewqa li wieħed mhux kulħadd dejjem nirrikonoxxuha, nafu l hemmhekk imma nippruvaw li din ix-xewqa l-Alla nitfawha bħala xewqa għall affarijiet oħrajn, bħalma pereżempju jiena naf nitfawha fuq droga, nitfawha fuq relazzjonijiet li mhumiex posthom. Għaliex ġifieri xewqa l-Alla hija xewqa li mħabba perfetta li naħsbu li ħansibuha f'sitwazzjonijiet li nivvintaw aħna ma fil-fatt ma nsibuhiex jibqa' l-vojt fil-ħajja tal-bniedem. Għalhekk it-talb jista' joħroġ eżisti mix-xewqa vera profonda l-Alla jew mill-vojt li aħna nħossu fil-ħajja tagħna. Għaliex ma nkunux qegħdin naqtaw lir-ruħ tagħna ix-xewqa li għandha għal Mulej Ġesu fil-ħajja tagħha. Alla u r-ruħ, Kristu r-ruħ huma kalamita, jiġbdu lil xulxin eżistijej. Jiġbdu lil xulxin. Hemm ġibda innata preżenti fil-qalb ta' kull bniedem għal Alla. Il-bniedem huwa essere reliġjuż. Kieku kellna nħarsu lejn l-istorja tal-umanità, naraw kif f'kull mument, f'kull epoka tal-istorja tal-bniedem kien hemm l-element ta' tfittxija għat-trascendent għal dak li jmur lil mill-bniedem. Anke aħna u Malta naraw pereżempju t-templi neolitiċi, naraw kif għandna wkoll dan il-kult anke lejn id-divinità anka fil-falsi fej l-bniedem bil-mod il-mod qed jiskopri dan Alla minnu fil-ħajja tiegħu. Ġifieri t-talb joħroġ minn hemmhekk. U allura importanti li aħna nkunu konxi ta' din ix-xewqa li aħna għandna għal Mulej. Il-mument tat-talb imbagħad se jagħtina l-possibilità sabiex din ix-xewqa li aħna għandna l-Kristu inkunu nistgħu npoġġuha fil-konkret, inkunu nistgħu ngħixuha fil-konkret. Iżda eżistijie llum nsibu ħafna diffikultajiet biex nitolbu. Ma ngħix qabel ma kunux isibu ma aħna ngħixu fid-dinja tal-lum u nara dwar id-dinja tal-lum li nixtieq nitkellem. Jiġifieri il-frażi li għandha ħafna x'nagħmel, pereżempju. Ħafna nies jgħidulek Falder għandha ħafna x'nagħmel, m'għandix ħin biex nitlob. Mother Teresa kienet tgħid struggle yourself to pray, make time for prayer. Jiena naħseb min jixtieq jibda jitlob rid idaħħal frax u li ħin biex jitlob m'għandux. Il-ħin biex jitlob ma jeżistix. Ħafna drabi iktar m'għandekx tagħmel l-ewwel ħaġa li tagħmel huwa taqta' t-talb. Il-ħin biex titlob trid tagħmlu inti. U trid tagħmlu inti b'deċiżjoni u kun naf illi propju fil-ħin tat-talb tiegħek se jinqala minn kollox biex inti ma titlobx. Kollox se jinqala, jekk ma jinqala xejn fil-bqija tal-ġurnata, fil-moment li titlob ibqa' ċert illi kollox se jinqala, jew ħadd tiftakar li ħallejt il-borma fuq in-nar, jew se jibda jdoq il-mowbajl, jew ġejjin nies id-dar, jew jekk kont fil-Knisja s-sakristan propju dak il-ħin ġie jixer ix-xemat, jew jekk inti kont ma nafxiex dak il-ħin hemm bżonn xi ħadd jiġi jkellmek. Propju fil-ħin tat-talb se jinqala minn kollox. Għandna bżonn eżistijej illi nipproteġu lil nfusna fil-li nagħmlu il-ħin għat-talb. Ġesu kellu l-ħinijiet fissi tiegħu, pereżempju meta kien imur jitlob, anke l-ewwel insara. Jiġifieri li nsibu l-ħin hija importanti, hija waħda mill-affarijiet prattiċi u bażiċi għalina biex nagħmlu l-quiet time tagħna, biex nagħmlu l-ħin tat-talb tagħna. Li nsibu ħin u ħin li huwa tajjeb għalina. Jiġifieri xi drabi nies jgħidulhom titolbu, jgħidulek iva qabel ma norqod Fader ngħid xi Marija l-Madonna. Jiena naħseb li min jitlob qabel jorqod jispiċċa jorqod qabel jitlob realtà. Għaliex jekk inħallu t-talb tagħna l-aħħar ma jfissirx li m'għandniex nitolbu tali lejn l-aħħar tal-ġurnata, mek inħallu l-mument intimu bejna u bejn Mulej Ġesu għall-aħħar meta nkunu għajjenin nispiċċaw norqdu ma nitolbux.
Il-mulej ċertament jigussana tara din ukoll aħna wliedu, però aħna ma nkunux konxi u għandna bżonn il-momenti meta nkunu konxi f'dik ir-relazzjoni tagħna mal-mulej. Il-ħin tat-talb eżistijej huwa bħal koppja li anke meta mhumiex ma' xulxin ukoll huma flimkien. Qalbu f'qalba, moħħa f'moħħu. Ġifieri qegħdin maqudin flimkien, anke meta mhumiex fiżikament flimkien. Però hemm bżonn f'relazzjoni illi nkunu flimkien. Nistgħu niddialogaw, nitkellmu, naraw il-xulxin. Hekk huma l-mumenti tat-talb tagħna. Aħna nitolbu matul il-ġurnata. Ġifieri min jgħidlek ix-xogħol tiegħi huwa talba, m'hemmx għalfejn nitlob li x-xogħol tiegħek huwa talba jalla huwa talba vera. Però li tgħid għax ix-xogħol tiegħek huwa talba m'hemmx għalfejn titlob dak huwa ngann, dik hija gidba, dik mhix verità. Ġifieri dan bħalma tgħid u hija marti f'moħħi ta' marti f'qalbi. Żewġi f'moħħi, żewġi f'qalbi, mhux għalfejn nintqgħu ta'. Ma tagħmel ebda sens. Propju li mħabba twaslek sabiex inti tkun tista' tintaqa'. Issib ħin lill-persuna mhix biss qiegħda hemmhekk f'moħħok u f'qalbek imma li hemm ħin dedikat mod espliċitu għaliha. Jiġifieri importanti żisti li anke ċerti raġunamenti li ġieli nisimgħu ma nħalluhomx jingannawna, ma jħalluhomx jaħawduna għax ma jkunux veri. Meta kont qed ngħidilkom fil-bidu li hekk xi drabi ngħidu li m'għandniex ħin biex nitolbu, jiena naħseb il-problema vera tkun mhux li m'għandniex ħin biex nitolbu, li m'għandniex fidi. Eżistijej għandna kriżi ta' talb għax għandna kriżi ta' fidi u għandna kriżi ta' fidi għax għandna kriżi ta' talb. Ma titlobx għax ma temminx. Ma titlobx għax ma temminx. Meta naqtaw it-talb għax għandna ħafna x'namlu, qegħdin nagħmlu ereżija, qed ngħidu ereżija u qed nidaw. Għaliex? Għax qed tgħid li inti kapaċi tagħmilha mingħajr il-qawwa t'Alla. Int kapaċi tagħmilha mingħajru u Ġesu f'San Ġwan qalilna kapitlu 15 mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Il-bniedem li jitlob huwa l-bniedem li jaf li ma jistax jgħaddi mingħajr Alla fil-ħajja tiegħu. U għal-bniedem li jaf li ma jistax jagħmel xi ħaġa mingħajr qawwa ta' Kristu. Il-mument li tibda tagħmel l-affarijiet tista' tkun il-ħidma tiegħek pastorali, tista' tkun saċerdot fil-pritki tiegħek, fil-amministrazzjoni tal-parroċċa, fit-tmexxija, int min int tista' tkun il-Papa, l-isqof xi kardinal, tista' tkun l-iktar persuna li qed tagħmel ġid f'Malta f'għawdex fid-dinja, int min int jekk ma titlobx ifisser li int taħseb illi dak li qed tagħmlu bil-qawwa tiegħek. F'kelma waħda int superv. Int superva. Affaċċja is-supervja li hemm fik. Ma nitolbux għax naqgħu fis-supervja fina li janganta xitan fil-ħajja tagħna. Inganta xitan li ġenna naħsbu li nistgħu nagħmlu l-affarijiet ta' Alla mingħajr Alla. Nistgħu mhux inkunu ħaddiema ma' Alla, ma nkunu l-ħaddiema ta' Alla. U aħna maħniex ħaddiema tiegħu. San Pawli jagħmilha ċara, aħna ħaddiema miegħu. U din li nkun miegħu tibda fit-talb, kif Ġesu stidin l-Apostli fil-Ġetsemani, ibqgħu hawn u issru miegħi. Dak it-talb li tkun ma' Ġesu f'mumenti partikolari. U eżistijej, ittilkom li ma nitolbux għax hemm nuqqas ta' fidi. U min-naħa l-oħra hemm nuqqas ta' fidi wkoll għax ma nitolbux. Għaliex fit-talb aħna nilqgħu id-don tal-Ispiritu Santu li jagħtina l-fidi tiegħu. Id-don tal-fidi li huwa don tal-Ispiritu. Il-fidi tagħna tikber daqskemm aħna nitolbu eżistijej. Ġifieri dawn l-affarijiet imorru flimkien, il-fidi u t-talb imorru flimkien.